Bertus Gym għalaq 36 sena minn mindu fetaħ il-bibien tiegħu għal bodybuilding u għal dawk kollha rridu jagħmlu l-eżerċizzju. Bertu Camilleri mill-ewwel qalilna għal xiex kien fetaħ dan il-ġim wieħed minn tal-ewwel f'pajjiżna. Dejjem il-ħolma tiegħi li jkolli ġim u għamil garaxxa għal boxing biss u mbagħad il-qudiem bdejt nibni biċċa u niżviluppa dal-ġim li llum ġiet ix-xewqa tiegħi li għandi ġim armat lanqas għandi fejn għad apparat iżjed. Intant Bertu beta jġeddet il-memorji minn mindu tpoġġiet l-ewwel ġebla l-akkwisti li l-ġim wettaq fil-qasam tal-fiżika kif ukoll is-suċċessi li kisbu dawk li jmorru il-ġim tiegħu. Kont laqwa wieħed għax kont waħdi dak iż-żmien bil-ġim. Illum fetħu mhux mijaqqas ħafna ġims. U bqajt laqwa dejjem bqajt laqwa wieħed li jkolli n-nies xorta waħda għax in-nies ġew konxi li jridu jitrenjaw. Mistoqsija għal xiex hemm ġim tan-nisa li jinsab fil-parti ta' isfel tal-binja, Bertu spjegalna il-kunċett wara dan kollu. L-idea tiegħi għax hawnhekk kien imsemmiha għal bodybuilders. Allu jgħidhom ma kien hemm ħafna bodybuilders feċi u dan. Dak li jkun anke l-għarusa jgħidilha hemmhekk kien hemm ħafna kbar u sbieħ. Ippruvdajt isfel il-ground floor għan-nisa biss. Dawk li jiddejqu jew għall-ewwel joqgħdu isfel u mbagħad jgħidu wara hawnhekk hemm all right nistgħu nidħaltu issa. Bertu tista' tgħid li kien champion tal-boxing u hawn ma naqas milli jirrakkuntanna fuq dan is-suċċess. Madankollu għalinna li s-suċċess l-aktar li huwa l-qalbu huwa li jara li l-istudenti tiegħu jirnexxu u li rnexxielu eraw hemm bosta li kisbu suċċessi akbar. Jen kont ġambi 50 sena ilu, jiġifieri għamil żmien champion issa baqgħu jiġu żgħażagħ minn Malta kollha. Imma rawwimt wieħed Martin Fenek mill-Musta. U nħalli fidajh u jagħmel circuit training ikillu 15, 20, 10 kemm jiġu minn booking ta' xejn u jitrenjhom hawnhekk circuit training sabiħ ħafna. Huwa urina wkoll fuq kif kien jagħmel il-boxing fi żmienu. Għalenna wkoll kif kienu jsibuh in-nies tal-ġim. Sodisfazzjon għaliex l-ewwel kienu jgħidu li Bertu l-boxer għax għamilt 20 sena boxing. Għamilt 20 sena kważi champion ta' Malta nirbeħ u nitlif. U mbagħad ili 36 sena hawnhekk li jsibuni Bertu tal-ġim issa. L-entużjażmu l-imħabba lejn il-ġim u l-fiżika jidher f'Bertu. Hekk kif jekk inħarsu lura f'dawn is-36 sena ta' ġim huwa ġab biss suċċess. Dan biss permezz tal-imħabba u d-dedikazzjoni lejn xogħlu.